Aħna qegħdin biex nservu il-persuna, il-bniedem, il-mara, ir-raġel, il-familja tagħna, it-tfal tagħna, żgħażagħ tagħna. Qegħdin biex impoġġu l-interessi illi huma għandhom individwalment kull persuna u naħdmu għalihom u għal bżonnijiet partikolari tagħhom. Minn mychoice.pn issa ħarġet l-idea ta' Ben u se nweldu issa dak li qed ngħidulu myvoice.pn. 10 paġni fuq il-Facebook fejn intom tkunu tistgħu titkellmu moħħkom bl-idejat tagħkom fuq il-qasam partikolari tagħkom, is-suġġerimenti partikolari, l-opinjoni, l-integrità, is-serjetà tiegħu, il-valuri li jemmen fihom u s-sens ta' servizz qawwi li għandu lejn il-pajjiż. Għalhekk għandna fiduċja fik, Onorevoli Ministru, għalhekk għandna fiduċja fik. Jekk nisimgħu u nistmaw in-nies inkunu qed nuru li għandna fiduċja fihom. U mbagħad żgur jiġi l-mument li meta nduru lura fuqkom u fuq il-poplu tagħna u fuq l-elettorat hemm barra u ngħidulhom afdajtunna l-pajjiż fidejna l-5 snin qed inroddulkom lura aħjar u iktar b'saħħtu dakinhar il-poplu Malti jerġa' jagħmel l-għażla tajba u jażel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern.